Persuni b'diżabilità jistgħu jgawdu minn servizzi u programmi individwalizzati permezz ta' ċentru ġdid fil-komunità tar-Rabat, immexxi minn Aġenzija Support. B'investiment ta' aktar minn 200,000 euro, Ġirasol Darf tal-Virtur Rabat ġiet attrezzata faċiltajiet sabiex professjonisti differenti minn Aġenzija Support ikunu jistgħu wettqu sessjonijiet speċjalizzati ma' persuni b'diżabilità. Dan jinkludi sessjonijiet għajxin indipendenti, sessjonijiet prattiċi individwali għal persuni b'diżabilità li qed ifittxu impjieg kif ukoll attivitajiet soċjali. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli qalet li dan iċ-ċentru jinsab f'nofs il-komunità rabtija mhux kombinazzjoni. Fi kliema dan għandu jservi ta' messaġġ li l-persuni b'diżabilità huma parti integrali mill-komunità. Qalet ukoll li l-inaugurazzjoni tissiġilla l-implementazzjoni ta' miżura elettorali oħra. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Support, Oliver Xikluna, qal li l-Aġenzija qed tistinka biex tipprovdi programmi fil-komunità bilan li jiżdiedu l-abilitajiet ta' persuni b'diżabilità għal għajxien indipendenti. Fejn ikompli mal-kullana ta' servizzi li qed tagħti l-Aġenzija Support biex inkomplu nimxu lejn servizzi komunitarji. U fl-istess ħin ukoll nimxu mal-istrateġija tal-Aġenzija biex insaħħu l-ħiliet ta' persuni b'diżabilità biex fl-aħħar mill-aħħar ikunu jistgħu wkoll jgħixu fil-komunità bħala ċittadini attivi. Is-Sur Xikluna żied jgħid li dan il-ħsieb huwa l-qofol tal-istrateġija tal-Aġenzija sabiex persuni b'diżabilità jgħixu fil-komunità.